Fl-2025, l-investiment tal-Gvern fuq il-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali laħaq livelli rekord biżjed tisħiħ fil-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti Wawċi. Kollox, tħallsu mal-1.62 biljun euro lil benefiċjarji kontributorji u mhux kontributorji. L-ammont jirrifletti 21% tan-nefqa rikurrenti kollha tal-Gvern u d-doppju ta' dak li kien allokat fl-2013. Il-benefiċċji kontributorji waħedhom qabżu il-1.25 biljun euro. L-istatistika tal-NSO wriet li qatt ta' pensjonanti kontributorji u dawk pensjoni tal-età mhux kontributorja laħħaq għal ftit inqas minn 107,000 persuna, waqt li l-benefiċċju lilhom żdiedu b'103 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. Pensjonanti Romol kellhom żidiet addizzjonali bis-saħħa ta' aġġustament fil-pensjoni tagħhom li se jwassal biex mis-sena d-dieħla jibdew jirċievu l-istess rata tal-pensjoni li kienu jieħdu l-konjugi tagħhom kieku baqgħu ħajjin. Żidiet oħrajn saru fil-bonus tal-għoli tal-ħajja, bil-għan li dan jiġi uniformi għal kulħadd mill-2027. Ma' 13,800 persuna, l-aktar nisa, li ma kellhomx biżżejjed bolol biex jirċievu l-pensjoni, ingħataw mal-10.5 miljun euro f'bonuses. L-investiment fil-familji bit-tfal laħħaq għal kważi 113 miljun euro, fil-waqt li l-benefiċċju addizzjonali tal-kola għen lill-aktar minn 107,000 persuna bidħul baxx jew medju. Dan kollu seħħ fl-istess ħin li tnaqqis qawwi fil-persuni dipendenti fuq l-assistenza soċjali ippermetta li jkun hemm iżjed investiment bil-għan li jinħoloq bilanċ bejn għajnuna u inċentivi għax-xogħol. Iżjed minn hekk, il-Ministru responsabbli mill-Politika Soċjali, Michael Falzon, esprima l-konvinzjoni li tali għajnuna għal dawk li jeħtieġuha se tibqa' tissaħħaħ. Huma importanti għax in-numri ma tistax tmerihom hemm iktar minn numri xemm wara dawk in-numri, xemm wara n-numri, xemm wara r-rekord ta' investiment soċjali li għamilna s-sena l għaddiet. Hemm in-nies li konna hemmhekk għalihom, għadna hemmhekk għalihom u se nibqgħu hemmhekk għalihom. Nies li nkunu verament nemmnu fil-ġustizzja soċjali. Kulħadd irid jibbenefika, imma aħna għandna dover mbagħad li ngħinu l-aktar il dawk li l-aktar għandhom bżonn. Dik hija l-inklużjoni u dik hija l-ġustizzja soċjali li aħna nemmnu.